Lodwa tajba, illum 11 ta' April, Sibt il-Għid. Dalgħodu, il-Knisja tisar flimkien ma' Marija ħdejn il-qabar tal-Mulej u tikkontempla s-silenzju li ġabet magħha l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu bit-tama tal-qawmien. Fl-uffiċċju tal-qari nużaw żewġ antifoni li normalment jintużaw fit-talb ta' Eluq il-jum fi dħul il-lejl. Iżda t-tielet antifona tistedinna biex inħejju ruħna bħeġġa ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja li ma jdumx ma jqum mill-mewt. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tiffieri tiegħek. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil blata tas-salvazzjoni tagħna. Nesu quddiem bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qiegħan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-għoljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuhu nixteħtu qudiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-merħla tiegħu. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu. La twessux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert. Meta ġarbuni u tentawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jingħat qalbu mħassra dan il-poplu. U triqati ma jarfux. Għalhekk tlift fil-għadab tiegħi. Ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Kristu sidna u sid tis-sema, Salvatur ħanin tad-dinja, bis-salib li ħadd għalina mill-irbit tal-mewt ħallejtna. Nitolbuk biex tibqa' dejjem tħares fina d-doni u l-grazzi li xerriet fuq il-ġnus kollha bil-misteri mqazza tiegħek. Ħaruf ġwejjed mingħajr teba li sirt vittma ta' dnubietna. B'demmek ħasslu u naħtfu l-bishom dawk li ħtart għalik u tqazzu. Kif minn qabrek tqum imsebbaħ tella s-sema il dawk li fdejthom, bi prezz ġismek biex għal dejjem ifaħruk u jsaltnu miegħek.
nitolbuk biex flimkien magħhom Ġesu twajjeb tilqa' lilna li minn fost il-popli ħtartna b'saltna mqazza ta' missierek. Amen. Nimtet u norqod minnu fih fis-sliem. Weġibni meta nsejjaħlek, Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenn għalija u isma' talbi. Intom bnedmin kemm se ddumu twebsu qalbkom, għax tħobbu l-fruqa u tfittxu l-gideb. Kunu għafu li l-mulej wera tiba kbira miegħi. Jismani il-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża u la tidimbux. Aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Offru sagrifiċċji li għandkom tagħmlu u ittamaw fil-mulej. Ħafna jgħidu min jurina r-risq, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Inti nissilt lena f'qalbi, aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Nimtet u norqod minnu fih fis-sliem, għax inti waħdek mulej fis-sod tqedni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nimtet u norqod minnu fih fis-sliem. Fil-kwiet immur nistrieħ. Ħarisni u Alla, għax fik jien nistkenn. Jienet lill-mulej inti sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. It-twajbin huma l-kbar f'din l-art, fihom il-għaxqa kollha tiegħi. Lem tagħhom ikattru, dawk li jaħtru Alla oħra. Ma nsawwabx bħalhom id-demm b'sagrifiċċju. Anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żomm f'idejk xortija. Il-kejl ta' njar 13, mesni sem tas-sew għall-qalbi. Imbirek lill-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi ukoll jistrieħ fil-kwiet. Għax inti ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Inti tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-kwiet immur nistrieħ. Infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-idħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Min jista' jitla' fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruqa u anqas ma jaħlef bil-qerq. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Intrefgħu bibien infetħu intom bibien ta' dejjem.
ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja. U l-mulej setamu qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida. Intrefgħu bibien infetħu, intom bibien ta' dejjem. Ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja. U l-mulej tal-eżerċti, dan hu is-Sultan tal-Glorja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Iddefendi l-kawża tiegħi u ifdini. Għatini l-ħajja skont il-weda tiegħek. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, ħajkollna l-biża' li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ ta' Alla għadha hemm, ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċevejna l-Evanġelu. Imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma jemnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ tiegħu kif qalu. Hekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu. Imbagħad hawn jingħad ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Min-naħa l-oħra xi wħud għandhom jidħlu f'dan il-mistrieħ u billi dawk li kienu l-ewwel li ħadu l-bxara tajba ma daħlux ħtija tal-ebusija ta' rashom. Alla għamel mill-ġdid jum ieħor, illum, meta wara ħafna żmien qal b'fom David il-kliem li semmejna. Jekk illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom. Kieku kien Ġoswe li tom il-mistrieħ, Alla ma kienx jitkellem minn jum wara dan. Mela qad baqa' mistrieħ tas-sib tal-poplu ta' Alla. Għax min jidħol fil-mistrieħ ta' Alla jistrieħ hu wkoll minn xogħlu, kif Alla strieħ minn tiegħu. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebusija tagħhom. Il-kelma t'Alla ħajja u qawwija, taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih, imma kollox hu miftuħ u mikxuf għal għajnejn Alla li lilu irridu nagħtu kont. Wara li difnu l-mulej, gerbu ġebla kbira fid-daħla tal-qabar, imbagħad issiġillaw il-ġebla u ħallew xi soldati qasam mal-qabar. Il-qassisin il-kbar inġabru għand Pilatu u wara li talbuh ħallew xi soldati qasam mal-qabar. Qari minn omilija antika fuq Sibt Qaddis tal-Għid il-Kbir.
Il-mulej niżel f'art l-imwiet. X'inhu dan li ġara? Illum fid-dinja waqa' skit kbir. Skit kbir imbagħad solitudni. Skit kbir għax is-sultan raqad. L-art twerwret u siktet għaliex Alla magħmul bniedem raqad u qajjem lil dawk li kienu ilhom ħafna rqedin. Alla bħala bniedem miet u għeżżes art l-imwiet. Għax tassew u mar ifittex l-ewwel missier tagħna li kien qisu n-naġa l-mitlufa. Iva, rrid iżur lil dawk li kienu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Iva, Alla u Ibnu mar iħoll mill-irbit ta' tbatija lil Adam li mjassar flimkien ma' Eva li mjassra. U l-mulej daħal ħdejhom bl-arma rebbieħa tas-salib f'idejh. Kif raħ Adam l-ewwel missier tagħna, kollu mistaġeb beda jħabbat fuq sidru u jgħid lil kulħadd: il-mulej Sidi ma' kulħadd. U wieġeb Kristu qal lil Adam: u miegħek ukoll. Imbagħad qabdu minn idu, qajmu u qallu: stembaħ int li rieqet u qum mill-mewt, ħajiddi fuqek Kristu. Jiena u Alla tiegħek li minħabba fik sirt ibnek, minħabba fik u li mnisla minnek kollha issa bis-seta tiegħi qiegħed nordna u ngħid lil dawk li kienu marbuta fil-jasar oħorġu. Lil dawk li kienu fid-dlamijiet ħajjiddi fuqkom id-dawl. U lil dawk li kienu mitlufa fin-nas qumu. Jien qiegħed nordnalek, stembaħ, int li rieqed, għax jien ma għamiltekx biex tibqa' marbut f'art l-imwiet. Qumi mill-imwiet, jiena l-ħajja tal-mejtin. Qum emil idejja, qum ġbija tiegħi, int li kont magħmul fuq ix-xebħ tiegħi. Qum, noħorġu minn hawn għax int fija u jiena fik. Aħna persuna waħda mhix mifruda. Minħabba fik jien, Alla tiegħek, sirt ibnek. Minħabba fik jien, is-sit, sirt il-sir bħalek. Minħabba fik jien li jien ola mismewwiet inżilt fl-art. Anzi, saqieħ l-art minħabba fik, ja bniedem. Jien sirt qisni bniedem bla saħħa li għandu friexu fost il-mejtin. Int ħriġt mill-ġnien u jien minħabba fik itteħidt minn ġo ġnien. Ingħatajt f'idejn il-Lut u ssallabt fi-ġnien. Ħares lejn il-bżieq li tefawli fuq wiċċi. Jiena lqajtu minħabba fik biex nitfa' fuqek mill-ġdid dak in-nifs li kien ingħatalek fil-bidu. Ara kemm daqqiet bil-ħarta tawni fuq ħaddejja. Jien stabart bihom biex inġeddet fik dik ix-xbija li fuqha issawwart u li jien tħassart u nagħtiha sura tixbaħ lil tiegħi. Ara kemm swat ħadd fuq dari, jiena lqajtu minħabba fik biex inneħħilek minn fuq darek it-toqol ta' dnubietek. Ħares lejn idejja kif issamru mas-salib minħabba fik għax inti darba għamilt ħażin li middejt idejk lejn is-siġra. Jiena rqatt fuq is-salib u l-lanza nifdiet li ġenbi. Dan ukoll minħabba fik għax inti rqatt fil-ġnien u ġenbek infetaħ biex minnu ħarġet Eva. Issa ġenbi fejjaq lil ġenbek, ir-raqda tiegħi qajmitek mill-irqat tiegħek f'art l-imwiet u l-lanza tiegħi żammet lura x-xabla li kien hemm imxejra lik. Qum, nitilqu minn hawn, l-għadu ġalek toħroġ mill-Eden, imma jien se nqiegħdek mhux fi ġnien tal-art imma fuq tron fis-sema. L-għadu firdek minn siġra li kienet biss ġbija tal-ħajja, imma ara jien il-ħajja
issa ninsab ħaġa waħda miegħek. Fl-modi qedlek il-kerubini għaddejja tiegħek biex iħarsuk. Illum il-kerubini biex kif jixraq lill-Alla jagħtuk il-qima tagħhom. Jien ħejjejtlek it-tron tal-kerubini, dawk li se jwassluk hemm huma lesti u qegħdin jistennewk. Bnejtlek il-post fejn se toqgħod, għandek l-ikel imħejji, it-tinda tiegħek ta' dejjem mamra u mżejna. It-teżori ta' kull ġid huma miftuħa lik. Is-saltna tas-sema tħejjietlek sa minn dejjem. lajn tagħna tal-ilma tal-ħajja u fil-mewt tiegħu ix-xemx iddalmet. Dak li kien iżomm lill-ewwel bniedem imjassar taħtu u nnifsu inqabad il-sir. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Huwa qeret l-għeluq ta' iħlart u għeleb is-seta tax-xitan. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Nibku norfqu llum quddiemek, o Ġesu feddej ħanin. Aħna ħati għall-koll nistqarru, aħfer Kristu lil ħatin. Int farrakt tal-għadu s-seta bil-mewt tiegħek fis-salib li b'sinjal ta' twemmin tiegħu kull fidil fuq ġbinu jġib. Rażżan sewwa l-għadu tagħna, żommu dejjem minna bejt, sabiex qatt ma jsteħħlu jagħmel sara l dawk li b'demmek fdejt. Inti rid minħabba fina tmut u tinżel fart l-imwiet, dejn il-mewt ħallasta lina tajtna l-ħajja ta' smewwiet. Int qatt tiġi bħala mħallef fl-aħħar jum feluq iż-żmien, ġust ikun il-ħaq li tagħmel ħlas ta' għena jew telfien. Fejn jaqmel għall-mart ta' ruħna Kristu sidna biex natuk, mal-Missier u mal-Ispirtu seb bħal dejjem u nfaħruk. Amen. Jibkuh bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini, għax il-mulej ġie maqtul bl-ħtija. Isma' Alla leħen it-tnejjit tiegħi, mill-biża' tal-għadu ħaris li ħajti. Aħbini mill-konfuffa tal-ħsiena, mit-tixwix ta' dawk li jagħmlu l-ħażen. Dawk li jsinnu bħal sejf il-sinhom, jitfgħu kliem ibes bħal vleġeġ. Biex mill-moħba jolqtu l-minhu bl-ħtija, jolqtuh għall-arrieda bla biża' ta' xejn. Moħħhom sħiħ fil-ħsieb ħażin tagħhom jiftehmu kif jonżbu bil-moħħbi u jgħidu min se jarana. Ifittxu l-ħażen, ifasslu pjan maħsub sewwa, min jifhem moħħ u qalb il-bniedem. Imma Alla bil-vleġeġ jolqothom, f'daqqa waħda jimplew kollhom ġrieħi. Minħabba l-sinhom isiru ħerba, kull min jarahom iħarrek rasu. U l-koll jimtlew bil-biża' ta' Alla u emilu jxandru u jifhmu sewwa kull ma għamel. Jifraħ il-ġust fil-mulej u fih jistken, jiftaħru daw kollha ta' qalbhom safja. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jibkuh bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini għax il-mulej ġie maqtul bl-ħtija.
Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jiena sejjer f'nofs il-medda ta' ħajti. Nitniet f'bib l-imwiet bħal bqija ta' snini. Jienet minix se nara l-mulej fart il-ħajjin. Ma nara bajnija l-ħadd iżjed minn fost dawk li jagħmlu fid-dinja. Tneħħit li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix taraj. Kebbibt li ħajti kif jagħmel nissiġ biex jaqta' min-new. Lejl u nar inti fnejtni. Għajt najjan sa sbieħ il-jum bħal il-jum il-mulej kissir li għadmi. Lejl u nar inti fnejtni. Bħal ħuttafa mpespes, bħal ħamiema nokrob. Għajnejja mbikkija jħarsu l-fuq. Inti salvajt li ħajti mill-ħofra tal-erda. Inti xħed wara spallejk ħtijieti kollha. Ma jfaħrukx l-imwiet. Anqas il-mewt ma sebħek. Fil-fedeltà tiegħek ma jittamawx aktar dawk li jinslu fil-qabar. Minu ħajr odlok ħajr bħal illum. Il-missier jarraf li l-uliedu il-fedeltà tiegħek. Salvana mulej u aħna ndoqqu ċetri il-jiem kollha ta' ħajjitna f'dar il-mulej. Glorja lill-missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jien kont mejjed u wara jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infiq taħt tal-mewt u taħħieħ l-art. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu. Faħruh fil-firxa ta' smewwiet qawwija tiegħu. Faħruh għall-emejjel kbar tiegħu. Faħruh għall-qobor tiegħu bla tarf. Faħruh bid-daqq ta' tromba. Faħruh bl-arpa u ċ-ċetra. Faħruh bit-tambur u bis-sfin. Faħruh bid-daqq tal-kordi u tas-sfafar. Faħruh bid-daqq qawwi taċ-ċimbali. Faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu nnifs ħajfaħħar il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jien kont mejjed u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infiq taħt tal-mewt u taħħieħ l-art. Dan jgħid il-mulej. Fid-dwejjaq tagħhom huma jfittxuni u jgħidu: imxu, ħanerġgħu lura ant il-mulej, għax huwa ċarrat imma se jdewwina, huwa sawwat imma se jorbtilna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja, imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla qollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Salvatur tad-dinja salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib quddiem tiegħek. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael.
għaliex ġiżuri jifdi il-poplu tiegħu. u Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni. F'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi fom il-profeti għad-dissin tiegħu. biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef fil-Abram missierna li jagħtina. Li meħlusin mill-idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudussija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tejjilu triqatu. biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-għoli żjara tax-xemm xtiela. ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lil missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salvatur tad-dinja salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib quddiem tiegħek. Il-feddej tagħna għadda minn tbatija ħarxa ħal-mewt u rid ikun mitfun biex hekk jasal għall-glorja tal-qawmien għall-ħajja. Nadurawh minn qalbna u fiċ-ċekon tagħna nitolbuh ngħidulu Ħenna lina mulej. Kristu Salvatur tagħna, inti ridt li l-omm imnikta tiegħek tkun ħdejk waqt il-mewt u d-difna tiegħek. Amen li fid-dwejjaq tagħna aħna wkoll naqsmu miegħek fid-dbatijietek. Kristu mulej int sirt bħal ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art biex tajt lilna l-frott tal-ħajja tiegħek ta' Alla. Amen li mmutu għad-dnub biex ngħixu għal Alla. Kristu raj tagħna, inti nżilt fil-qabar u ħbejt għal kulħadd. Għallimna nħobbu l-ħajja u ħobbija miegħek fil-missier. Kristu Adam ġdid, inti tħalt fis-saltna tal-imwiet biex tleħnes in-nies it-tajba li sa mill-bidu tad-dinja kienu jinsabu magħluqa hemm ġew fil-ħabs tal-mewt. Amen li kull min jinsab fil-qabar tal-ħtija jisma' leħnek u jqum għal-ħajja. Kristu bin Alla l-ħaj, inti tajtna li ndifnu miegħek fil-magħmudija. Amen li nsiru nixħuk fil-qawmien tiegħek biex ngħixu ħajja ġdida. Ejjew nitolbu kif għallimna u rida nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ibnek il-waħdini daħal fil-qiegħ tal-art minn fejn ħareġ mimli bil-glorja. Għatina l-grazzja li kif il-fidili tiegħek jindifnu miegħu fil-magħmudija. Hekk ukoll jersqu lejn il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa tal-qawmien tiegħu. U li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.
Naslu fit-tmiem l-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum immexxi minn Monsignor Arċisqof Charles Cicluna b'akkumpanjament ta' ċetra minn Jacob Portelli. Nistedinkom tkunu magħna llejla fit-8:30 għall-liturġija tal-Vġieli Qaddis tal-Għajt. Filwaqt li nistennew li niċċelebraw il-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, ejjew nitolbu flimkien matul dan il-jum għad-don tat-tama f'kull ċirkostanza. Insellmilkom.